Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Il-gradwati għas-sena 2020-2021 ninsabu miġburin fil-konkatedral ta' San Ġwan il-Belt flimkien mal-komunità tal-MCAST sabiex nroddu ħajr lill-Alla bil-ferħ tal-għajnuna tiegħu matul l-istudji u t-taħriġ tagħna fil-Kulleġġ Malti tal-Arti, Xjenza u t-Teknoloġija. Matul din il-Quddies aħna nixtiequ nirringrazzjaw ukoll lill-Alla għal tant nies li għenuna ntemmu dan il-vjaġġ b'suċċess. L-amministrazzjoni ċentrali tal-MCAST u tal-istituti tagħna, l-istaff kollu li kien ta' għajnuna ferm importanti matul is-snin, speċjalment il-letturi tagħna, kif ukoll ġenituri, ħutna u ħbiebna. Fl-istess waqt ser nitolbu lill-Alla sabiex jieqaf ma' dan il-kulleġġ ħalli jibqa' jkun strument ewlieni fl-edukazzjoni, fit-taħriġ u fir-riċerka għal aktar żgħażagħ u adulti ħalli pajjiżna jgawdi mit-talent u l-ħiliet tagħhom għal ġid komuni. Fl-aħħar nett impoġġu lilna nfusna taħt il-protezzjoni tal-imqazza Omna Verġni Marija biex tkompli tħarisna u tigwidana tul ħajjitna u tgħinna nersqu dejjem aktar lejn bina Ġesu, il-għajn tas-salvazzjoni tagħna. Nistidinkom sabiex f'din il-Quddiesa niftakru wkoll f'dawk li jiġu minna li qegħdin diġà fid-dar tal-Misier fil-waqt li nistidinkom sabiex nieħdu sem attiv din l-Ewkaristija mqazza. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misterja Quddiesa. Mulej, f'ħafna okkażjonijiet matul ħajjitna, aħna qasna milli nagħtu widen għall-kelma tiegħek u ġieli wara bnija għax sibna li nistgħu ngħaddu mingħajrek. Ta' dan nitolbuk ta' frinna, nitolbu flimkien mulej ħnina. Mulej ħnina. Kemm il-darba ma nagħtux każ ta' min huwa fil-bżonn, speċjalment tal-morda u tal-foqra. U nwarbu s-sejħa ta' min jeħtieġ l-għajnuna. Għalhekk mulej nitolbuk flimkien Kristu ħnina. Kristu ħnina. Bosta drabi nfittxu li jkollna aktar ġid fil-waqt li ninsew kemm nistgħu nużaw aħjar it-talenti u l-ħiliet li Alla missierna jagħtina ma' ħajjitna. Ta' dan nitolbuk ta' frinna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Anqal mulej ir-rieda tal-fidili tiegħek biex jitħejjew dejjem aħjar ħalli jagħmlu frott ta' emejjel Quddiesa u jkollhom dejjem l-għajnuna tat-tjieba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għajjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Filippin. Ifirħu dejjem fil-mulej, nerġa' ngħidilkom ifirħu. Il-ħlewwa tagħkom ħajkunu jafu l-bnedmin kollha. Il-mulej qorob. Tħabtu raskom b'xejn. Fit-talb kollu tagħkom itolbu u uru lill-Alla xikolkom bżonn u iżżuh ħajr. U s-slim ta' Alla, slim li għaddi kull mal-moħħ jista' jifhem, iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Mill-bqija l-aħwa, f'dan għandkom taħsbu, f'kull ma hu veru, f'kull ma hu xieraq, f'kull ma hu ġust, f'kull ma hu safi,
f'kull ma jiġbed l-imħabba, f'kull ma jistħoqlu l-ġieħ, f'kull ma hu virtu, f'kull ma ħaqqu t-tifħir, b'dan kollu aħsbu. U kull ma tallimtu u ħadtu minn għandna u smajtu u rajtu fina għamluh. Alla taslim ikun magħkom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Salm responsarjali. Ir-raj u s-sit tiegħi. Ngħidu flimkien, ir-raj u s-sit tiegħi kun int mulej. Ir-raj u s-sit tiegħi kun int mulej. Ir-raj u s-sit tiegħi kun int mulej. Taħt ħarsek nistrieħ fis-sliem. Mexxini ħallieq dawwanni fit-triq li twassal għal ferħ bla tmiem. Ngħidu flimkien, ir-raj u s-sit tiegħi kun int mulej. Madwari resqin dal-miet mewt imma jien neqpa nittama fik, għax inti sultan li bidrajk setana teħlisni minn kull tiġrib. Ngħidu flimkien, ir-raj u s-sit tiegħi kun int mulej. Int majtni mulej, blikel ta' smewiet, sawab fuq iż-żejt qaddis. Ħallini nagħtik imħabti biex fih għal kull żmien fis-sliem. Ngħidu flimkien, Ir-raj u s-sit tiegħi kun int mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Kif ħabni missieri, hekk ħabbejtkom jien. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, tom tibqgħu f'imħabti kif jiena ħarrist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejthom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi jekk tagħmlu dak li jiena nikmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja għax il-qaddej ma jafx x'jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtartkom x'tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikmandakom li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Xtaqt li għennet nifirħilkom li wasaltu għal dan il-jum li fih mhux biss ittemmu l-istudji tagħkom ma tirċivu wkoll rikonoxximent mistħoq tax-xogħol kollu li għamiltu f'sitwazzjoni li nistgħu ngħidulha mhux faċli. Is-sitwazzjoni tal-pandemija li kienet teħtieġ ukoll ħafna tagħlim bid-distanza b'mod virtwali u sforz mhux żgħir minn kull wieħed waħda minnkom
u mhux l-inqas mill-istaff, mill-professuri, mill-għalliema tagħkom. Il-kelma ta' Alla llum titkellem dwar il-ferħ huwa tajjeb li titkellem fuq il-ferħ. Għax illum wara tant sforzi, wara tant batija, għandkom biex u għaliex tifirħu. U magħkom jifirħu l-ġenituri, l-qraba, l-ħbieb, nifirħu aħna wkoll. Imma l-ferħ kif jgħid Ġesu stess, jew ikun ta' vera, jew jekk ikun fejk, se jħallina fejn konna. Il-ferħ ta' vera jiġi mill-imħabba. Ġesu meta jitkellem fuq il-ferħ qiegħed jitkellem ftit sigħat qabel jiġi arrestat, jiġi umiljat, akkużat, ikkundannat u maqtul. U jitkellem fuq il-ferħ, xaġa paradossali, xaġa misterjuża lina. Imma rridu nifhmu li kemm il-darba isemmi wkoll l-imħabba. Minnhom fl-istess Vanġelu ta' San Ġwan li minnu smajna l-qari llum jgħid m'hemmx imħabba ikbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. U hemm minnhom ukoll jgħidilna ma nsejħilkomx għaddejja, nsejħilkom ħbieb. Intom il-koll jew se tkomplu l-istudji tagħkom jew inkella tibdew karriera ta' xogħol fis-soċjetà. U s-suġġeriment tiegħi huwa li dejjem ikollkom fil-ħajja tagħkom, fil-qalb tagħkom, doża qawwija ta' mħabba għalikom infuskom, għall-proxmu, għall-pajjiż. Jiena nirringrazzjakom tal-preżenza tagħkom hawnhekk, nifhem li hija għażla libera tagħkom li waqt li tifirħu taħsbu wkoll fil-mulej is-sit tal-ħajja li qed isejħilkom u jagħtikom l-għajnuna kollha biex ħajjitkom issib il-milja tagħha fil-qadi tal-proxmu fis-servizz mill-imħabba. Inħajjarkom tkomplu tapprofondixxu ta' kollu li akkwistajtu, tagħlim, esperjenza, ħiliet, ħbiberiji, kuntatti. Għaliex dan kollu jagħmel il-ħajja verament ħajja għanja. U intom li mhux biss tħadmu x-xjenza ma tħadmu wkoll tant ħiliet oħra. Tinsewx li tiżviluppaw fil-qalb tagħkom dik l-intelligenza emotiva, emotional intelligence, li permezz tagħha bniedem meta jiltaqa' ma' persuna oħra jaraf il-bżonnijiet, jaraf ikun qrib, juża għoża, imħabba u modrija. Intom fil-ħajja professjonali se taqbdu l-qudiem se tkunu għas-servizz ta' diversi nies li ġejjin minn bands differenti, bħiliet differenti, kulħadd bl-istorja tiegħu. Kif ngħidu kulħadd bil-bagalja tiegħu jew baggage. U għandkom bżonn ikollkom dik il-qalb għarfa li tara fil-bżonn uman, mhux biss professjonali, li intom tistgħu tirrispondu għalih b'sens kbir ta' għotja. Tgħidli ma niddejjaqx ikolli wkoll il-flus fil-ħajja, nawguralek jien. Għax bla flus la tagħnaq, insomma komplu intom. Imma
il-flus mhux kollox. Din tafuha wkoll intom. Veru bil-flus tagħmel triq fil-baħar, imma biex tasal għall-qalb tal-bniedem mhux dak il-lingwaġġ li jirnexxi. Imma hija l-ħarsa ta' modrija, il-ħarsa intelligenti ta' min jifhem, jagħder u fuq kollox iħobb. Dan nawguralkom biex is-soddisfazzjon li qed tħossu llum intom il-qraba tagħkom jinbidel matkom kollha fis-soddisfazzjoni l-ferħ li għamiltu d-dmir tagħkom b'mod professjonali u li d-dinja ħallejtu aħjar milli sibnija. Ejjew nresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej u nitolbuh li l-ferħ tiegħu jkun fil-qalb tagħna u li l-imħabba tiegħu tkun ukoll il-qawwa tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja mqazza tiegħek, għall-Papa Franġisku, għall-isqifijiet, għas-saċerdoti u l-lajċi sabiex huma jgħixu u jxandru l-bxara tajba tal-Evanġelju fid-dinja kollha. Nitolbuk. Ismana nitolbuk mulej. Let us pray for our country so that you may bless and protect it from all evil, shower upon it peace and prosperity, and help it become an instrument of peace for all. Let us pray. Lord, hear us. Lord, hear our graciously hear prayers. us. Let us pray for all of us assembled in this magnificent temple of God, St. John Cathedral, that we may always be willing to serve our family and country, to assist those who are most in need, and to be worthy citizens according to the will of God, our Father. Let us pray. Lord, hear us. Lord, hear our graciously prayers. hear us. Nitolbuk mulej għall-MCAST, għall-ħaddiema kollha ta' matul dawn l-aħħar 20 sena, kif ukoll għall-istudenti kollha li studjaw u tħarġu fiha fil-qasam vokazzjonali li jażlu, sabiex bħala komunità ta' edukazzjoni u taħriġ vokazzjonali tibqa' tifhem il-ħtiġijiet ta' pajjiżna u tgħin li l-istudenti tagħha jkunu mħejjija kif jixraq għad-dinja tax-xogħol. Nitolbuk, Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal daw kollha li ħallew din id-dinja qablilna, l-aktar il-filmarjali u r-raba tagħna, sabiex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu Kristu Sultan tagħna wkoll għal paċi u għal sliem fid-dinja, sabiex id-dialogu sinċir bejn il-ġnus u b'ta' bejnietna jsir il-mezz ewlieni li bih nersqu nifhmu aktar xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Buk mulejti l-qadan talb tagħna. U bl-interċessjoni ta' Ommok Marija u ta' San Giuseppe tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għad tifħir u glorja ta' ismu għad tiġi tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qamu lej dawn l-offerti Quddiesa li intrid konsagraw lill-ismek u għamel li nobdu dejjem il-kmandamenti tiegħek biex bis-saħħa ta' dawn l-offerti noġbu li tjieba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Jebqol. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma jeħtieġ it-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtejja tal-Andli u b'ferħ kbir intennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismutu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smowiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smowiet. Quddies tas-sew int mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajati ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kul minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. U dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek.
ħenna lina l-koll nitolbu kati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna inti fis-smowiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu li nagħtijak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' fennalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja fennalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla bil-mertijek kifret minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tijek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek. Tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejħan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol ta' is-saqaf tiegħi. Iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun il-fejja.
nistidinkom li nitolbu din it-talba ta' ratti l-ħajr flimkien. Inroddulek ħajr mulej ta' kull ma għamilt ma' dawn il-gradwati f'din l-Ewkaristija mqazza li għadna kemm qsamna flimkien. B'sens kbir ta' ferħ fl-okkażjoni tal-gradwazzjoni tagħhom. Għatihom il-grazzja li jkunu strumenti awtentiċi ta' Evanġelju ħaj fid-dinja li fiha se jgħixu u jużaw it-talenti u l-ħiliet li kisbu. Ibqa' dejjem qribna f'kull ma naħsbu, ngħidu u ngħixu sabiex inti tasal għand l-oħrajn permezz tagħna. U lilek, Verġni Marija, Omna u il-Knisja, nitolbuk tħarisna u tqarribna dejjem aktar lejn ibnek u ħuna Ġesu, sabiex inkunu tassew u liet denji tagħkom. Amen. Ringrazzjak, Ellenza li ġejt taqsam il-ferħ ta' dawn il-gradwati kollha magħna u magħhom. L-ewwel ħaġa din okkażjoni ta' ferħ kbir għall-gradwati għall-istituzzjoni li fiha ikkradwajtu. Ħaġa waħda għandi x'ngħidilkom. Taħsbux li llum il-ħaqtu mis-sejtu s-sema bidejkom. Anke wara 50 sena na'allem u nitgħallem għadni il-bod mill-immiss s-sema bidejja. Disjet ħaġa importanti li nirrikmandalkom is-sommu għasisa f'ħajjitkom hija l-umiltà li jintkom ma tafu xejn u tridu titgħallmu. Li ma tafux u trid titgħallem hija s-segrit tas-suċċess ta' kulħadd għax tippermettilek tgħallem. Nirringrazzjak Eċċellenza li ġejt tsurna u li permettejt ilna nagħmlu din il-gradwazzjoni hawnhekk. Għandna rigali. Propjament iċċabċipa għalikom, għax illum huwa jum ta' ferħa għalikom u nawguralkom mill-qalb. Dak li qal profs ożuh, għax l-umiltà mhix li iċċekkelli lek innifsek imma l-verità fuqna li aħna kontinwament nitgħallmu. L-iżjed persuni orrif fid-dinja kellhom għaġġ li jkomplu jitgħallmu. U dik mhux li ċekkelli lek innifsek, dik għal-veru kobor tal-bniedem li dejjem għandu l-għaġġ għat-tagħlim u għall-verità. Nitolbu. U Alla li tista' kollox inti timlina bil-ferħ, bis-sem li tagħtina fil-ħwejjeġ Quddiesa tiegħek. Għamel nitolbuk li aħna qatt ma ninfirdu minnek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, jiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Mor fil-paċi ta' Kristu. U awgurja ħafna mill-ġdid.
Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramos.